Insibu numru 1. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba talla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. Ħutija u narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw dawn il-misteri qaddisa. Qegħdin fil-mixja tar-Randan, qegħdin ukoll fin-novena bi preparazzjoni għall-festa ta' San Ġusepp nhar il-ħamis. Illum ukoll niċċelebraw it-tifkira ta' San Patrizju Isqof, protettur tal-Irlanda. Se nofru dan is-sagrifiċċju tal-qudies għall-erbieħ ta' Xavier Charles u Jusa Johnson. Int li tiftaħ dirajt lil midin bejn u taħfrilhom u lej ħniena. Inti rajt tajjeb li tara fin-naħx tiegħek Kristu ħniena. Int li tmur tfittex in-naġa l-mitlufa u lej ħniena. Iħenna rina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. It-taħriġ qaddis tar-Randan Mulej iħejji sewwa l-qlub tal-fedili tiegħek biex jilqgħuk kif jixtaq fil-misteru tal-Għid u jxandru b'tifħir is-salvazzjoni tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu siedna li hu Alla u li miegħek jgħix u jisaltan flimkien ma' l-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-profeta Eżekjel. F'dak iż-żmien l-anġelu ħadni lura ħdejn il-bib tas-santwarju tal-Mulej u wara kien hemm l-ilma ħireġ minn taħt l-adba tas-santwarju lejn il-lvant, għax is-santwarju kien ħares lejn il-lvant. U l-ilma kien ħireġ minn naħa tal-lemin tal-adba, in-naħa ta' nofsinhar tal-artal. Imbagħad ħariġni mill-bib ta' tramuntana u mexxini madwar minn barra, sal-bib ta' barra li jħares lejn il-lvant. U l-ilma kien innixxi minn naħa tal-lemin tal-adba. X'inħareġ dan ir-raġel għan-naħa tal-lvant kellu fidu il-ħajt tal-qis. Imbagħad qis 1000 drieħ u għaddini mill-ilma li kien jilħaq sal-ekisi. Reġa' qis 1000 oħra u għaddini mill-ilma li jilħaq sar-kubtejja. Qis 1000 oħra u għaddini mill-ilma il laħaq li sa ġenbejja. Imbagħad qis 1000 oħra u ma stajtx naqsam għax l-ilma tant ola li kont tista' tom fih, xmara li ma tistax taqsamha. Imbagħad qalli, rajtu dan u bniedem, u ħadni fuq xatti xmara u rġajna lura. Wara, kif konna riġa lura, rajt ħafna siġar ma' xatti xmara fuq naħa u fuq oħra. U qalli, dan l-ilma ħireġ lejn in-naħa tal-lvant u nieżel lejn Araba. U meta jasal fil-baħar il-mejjed, b'dak l-ilma mielaħ, l-ilma isir ilma ħelu. U jiġri li kull fejn jitgħaddi din ix-xmara, kull ħaġa ħajja li tiċċaqlaq tgħix. U jkun hemm kotra kbira ta' ħut, għax minn kull fejn jgħaddi dak l-ilma jitjieb, u jkun hemm il-ħajja minn kull fejn tgħaddi x-xmara. Fuq iż-żewġ tixtut ta' xmara jikbru siġar ta' kull ġens ta' frott. Il-weraq tagħhom ma jitbilx, il-frott tagħhom ma jonqos. Kull xahar jagħmlu frott ġdid,
għax l-ilma tagħhom ħirex mit-tempju u bil-frott tagħhom ikun ikel u bil-weraq duwa. Il-kelma tal-mulej. Sar responsorjali u mnajdu fl-imkien il-mulej tal-eżerċiti magħna. Kien u qawwa u walla lina, għajnuna kbira sibneħ fid-dwejjaq, għalhekk ma nibżgħux jekk l-art titrijiet jew jiġġarfu il-muntanji f'nofs ta' baħar. Il-mulej tal-eżerċiti magħna. Hemm xmara li swieqi tagħha jferħu l-belt tal-Alla, l-amara qaddisa tal-Oli. Hemm Alla f'nofsa, ma titħarrikx, jgħinna Alla ma tbeġbix tas-sebħ flimkien tal-eżerċiti magħna. Il-mulej tal-eżerċiti magħna, fortizza għalina Alla ta' Ġakob. Ejjew araw x'għamel il-mulej, emejjel tal-għaġeb fuq l-art. Il-mulej tal-eżerċiti magħna. Inqumu bil-wifqa. Oħloq fija qalb safja o Alla, rod li lena tas-salvazzjoni tiegħek. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Wasal jum ta' festa għall-Lut u Ġesu tala Ġerusalemm. F'Ġerusalemm ma' ġenb il-menqa tal-bib tan-naċ hemm bini b'ħames loġoġ li bil-ludi jgħidulu Bezzata. Dawn il-loġoġ kienu joqogħdu kotra ta' morda, omja, zopop u mifluġin. U kien hemm raġel li kien ilu 38 sena marid. Ġesu rah qiegħed hemm u meta sar jaf li kien ilu marid dak iż-żmien kollu, qallu trid fieq? Wieġbu l-marid, Sinjur, m'għandix min jitfani fil-menqa x'in jitqanqal l-ilma, għax waqt li nkun sejjer jien ħadd ieħor jinżel qabli. Qallu Ġesu, qum aqbad friexek u imxi. Minnu fih dak ir-raġel fieq, qabad friexu u beda miexi. Għalhekk il-Lut qalu lil dak li kien fieq, issibt illum u ma jiswix iġġor friexek. Iżda hu weġibhom, dak li fejjaqni qalli aqbad friexek u imxi. U ma staqsewh min hu dan il-bniedem li qallek aqbad u imxi. Iżda l-infejjaq ma kienx jaf min kien, għax Ġesu laħaq warrab billi hemmhekk kien hemm ħafna nies. Wara mbagħad Ġesu sabu fit-tempju u qallu ara issa fiqt. Qis li ma tidnibx iżjed biex ma tiġrilek xi ħaġa qar. Ir-raġel tela u mar għand il-Lut jagħtihom l-aħbar li kien Ġesu li fejqu. Għalhekk il-Lut ħraġu għal Ġesu għax jum is-sibt kien jagħmel ħwejjeġ bħal dawn. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. Kemm jinsabiħ il-kelma tal-Alla f'dawn il-ġranet, qegħdin naqraw dawn is-siltiet sbieħ mill-kelma tal-Alla li januna f'din il-mixja li qegħdin nagħmlu tar-Randan. Mixja mhux tant fiżika minn post għal ieħor bħal pellegrinaġġ bħal ma nafx, imma hija mixja lejn il-qalb. Mixja lejn il-qalb tagħna, mixja lejn il-magħmudija tagħna, mixja lejn dak li hu essenzjali, fundamentali. L-ewwel lezzjoni li smajna mill-ktieb tal-profeta Eżekjel jippreżentalna din ix-xena sabiħa tat-tempju u ħireġ ilma abbundanti minn dan it-tempju. Il-Lut kienu jemmnu li it-tempju huwa mibnej fuq dik il-blata li minna ħareġ l-ilma fid-deżert li xabba lil poplu Ludi fid-deżert. U għadu jemmel li minn dan it-tempju għadu joħroġ dan l-ilma. Dan l-ilma mbierek, dan l-ilma li jagħti l-ħajja, dan l-ilma li jagħmel mill-affarijiet ta' madwaru ġenna tal-art. Dan l-ilma jerġa' jġejb il-ġenna tal-art, iġib il-fejqan,
Ma nafx, meta naqra din is-silta, tfakkarni fil-barkiet li joħorġu mit-tempji bħalissa, speċjalment bismieħ tal-kelma tal-Alla, bl-eżerċizzi. Xmajjar ta' ilma ħerġejn li ifejqu li jagħmlu ġenna tal-art fil-ħajja tal-bniedem. Fis-silta tal-Vanġelu tal-lum għandna miraklu ieħor ta' Ġesu, dan ir-raġel San Ġwan iħobb jippreżentanna qisu każijiet estremi. Jien naf lama minn twelidu, rajna fuq nhar il-ħadd li għadda, minn twelidu m'hemmx tagħmel sitwazzjonijiet iddisprati qishom. Illum jippreżentanna dan ir-raġel li kien fejn il-menqa ilu 38 sena jistenna li jfieq, 38 sena. U Ġesu jieħu l-inizjattiva. Ma qatx jistenneħ jitolbu lil Ġesu, laqas kien jafu. Imma Ġesu stess trid tfieq. Trid tfieq. Kemm sabiħa dejn. Ġesu jieħu l-inizjattiva, Alla jieħu l-inizjattiva biex jifejjaqna, biex jagħmilna ħjar, biex jagħtina ħajja ġdida. Trid tfieq. Tajjeb kieku nistaqsu lilna nfusna, rridux infiequ. U l-marit jgħidlu, m'għandix min jitfani fil-menqa għax malli nkun sejjer jinżel xi ħadd qabli u jfieq. U Ġesu qallu aqbad friexek u imxi. Kemm sabiħa din. Il-fejqan jiġi minn Ġesu. San Ġwan qed jgħidilna issa mhux mill-menqa jiġi l-fejqan imma minn Ġesu Kristu. U nserta kien is-sibt. Mela San Ġwan qed jgħidilna Ġesu huwa aqwa mis-sibt. Anke fis-sibt ifejjaq Ġesu. Tolbu l-mulej illum biex jagħtina d-dawl ħalli nożżu din il-kelma tiegħu nħalluha taħdem fil-ħajja tagħna. Illum ukoll qed ngħidu qegħdin niċċelebraw il-San Patrizju. Dan San Patrizju kien minn Wales, twieled fis-sena 389. U meta kien żagħżugħ ta' 16 sena ġew il-pirati u selquh, ħaduh l-Irlanda. U għamel 6 snin hemmhekk jirannaġ. Bijjawh, għamluh skjaf dal-pirati u għadda 6 snin jirannaġ. Interessanti fil-ħajja ta' dan San Patrizju kien fid-batijiet kbar, fis-silġ, fil-borra, fil-ksieħ, fis-xita. U jgħid u stess fil-ħajja li kiteb u stess li ma kien iħoss xejn. Għaliex għax kien jgħaddi ħafna ħin fit-talb faqda Alla. It-talb kien itaffilu id-batija kollha li kien jgħaddi minnha. Kien jgħix pratikament fil-preżenza tal-Alla. Kemm sabiħa din. Imbagħad ħarab aktar tard mar Franza, sar isqof, reġa' mar l-Irlanda jippretka, għamel ħafna ġejt, waqqaf ħafna monasteri, ħajja interessanti ħafna. San Patrizju l-protettur tal-Irlanda. Nitolbu dan l-qaddis ukoll biex jagħtina li ngħixu fil-preżenza tal-Alla aħna wkoll. U tjeżiż il-kelma tal-Alla llum tistedinna biex nerġgħu ngħixu fi spiritu ġdejd il-grazzja li rċevejna fl-ilmijiet tal-Magħmudija. Nitolbu biex napprezzaw id-dinjità ta' twelid ġdid li ħadna mill-Ilma u l-Ispiritu Santu. Ngħidu flimkien, ftakar fina mulej għax aħna wliedek. Ftakar fina mulej għax aħna wliedek. Biex l-insara jgħixu dan ir-randan fi spiritu ta' tħejjija għat-tiġdid tal-wedid tal-Magħmudija fil-lejl qaddis tal-għid nitolbu. Ftakar fina mulej għax aħna wliedek. Biex il-ġnus li huma ekonomikament żviluppati ikomplu jgħinu mingħajr interessi lil dawk il-pajjiżi maħkuma mill-ġuħ u mill-mart nitolbu.
biex l-anzjani li huma weħidhom fil-komunità tagħna isibu fina il-faraġ u l-għajnuna li għandhom bżonn nitolbu. Biex aħna nindafu mid-nubiet tagħna billi nħejju ruħna bil-għajnuna tal-kelma tiegħek ħalli nirċievu s-sagrament tal-maħfra bil-fidi qabel niċċelebraw il-misteru tal-fidwa nitolbu. Tolbuk mulej għalina l-koll li ġejna għal din l-Ewkaristija għatina li nimitaw l-ħajjiet ta' tant qaddisin kbar bħal San Patrizju u li ngħixu fil-preżenza tiegħek u fis-smigħ tal-kelma talla nitolbu. Ismana. Nitolbuk mulej għal daw kollha li se niltaqgħu magħhom illum, inti taf min huma u inti taf il-bżonnijiet tagħhom. Għatihom dak kollu li jaħtieġu fir-ruħu fil-ġisem. Nitolbuk ukoll għal dawk li qalulna biex nitolbu għalihom jew wednihom it-talb tagħna. Għal dawk li għaddejn minn momenti kelma żbaljata, id-disprati, momenti ta' tbatija, ta' iżolament, ta' inġustizzja, ta' mart, ta' sfruttament. Mulej għatihom id-dawl ħalli jgħixu fir-rieda tiegħek nitolbu. Nitolbuk ukoll għall-morda kemm dawk li jinsabu fl-istarijiet, kif ukoll dawk li jinsabu fid-djarhom, u għal dawk li jduru bihom nitolbu. Nitolbuk għal dawk kollha li llum ser jiġu dan is-santwarju ħażiż tal-Madonna ta' Pinu, jippreżentaw lill-Madonna l-bżonnijiet tagħhom u r-ringrazzjamenti tagħhom. Nitolbu għal paċi fid-dinja mulej ħenna għalina u għatina il-paċi li tant għandna bżonn nitolbu. Għal irwieħ tal-familja Johnson biex tinsaħ ħtijiethom kollha u twassalhom fid-dawl u l-għena ta' dejjem nitolbu. Nitolbu wkoll fl-aħħar nett għall-predikaturi tal-eżerċizzi u għall-insara tagħna, speċjalment għall-insara li huma berdejn fil-prattika reliġjuża u għall-konverżjoni tal-medin bejn nitolbu. U għalla missier Sidna Ġesu Kristu, ir-raj tagħna, mexxina f'merat kollhom ħajja u għenna niġġeddu bil-fidi li rċevejna fil-Magħmudija. Bi Kristu siedna. Insibu numru 3. Henna lina mulej, henna lina, henna lina mulej, henna lina. Lejk mulej l-lulub na jismana, għalix fiki tamajna finike. Henna lina mulej, henna lina. So benin mid-nubiet tal-imoti, nitolbuk trotti l-mafra tal-sara. Henna lina mulej, henna lina. Xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Imbierek Alla għal dejjem il-qana mulej jumnu nidmu quddiemek u għamel li jkun jogħġbok dan is-sagrifiċċju li sejrin nofrulek. Naddafni mulej minn żoliti u d-nur tiegħi neħħi. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-missier li jista' kollox. Mill-ġid li inti nnifsek tajtna mulej, inresqu quddiemek dawn l-offerti bħala xhieda tal-għajnuna li tagħtina permezz ta' ħlejjaq tiegħek f'din il-ħajja li tgħaddi u biex bihom ikollna l-fejqan għal ħajja ta' dejjem. Bi Kristu siedna. Il-mulej magħkom, nerfgħu qlubna l-fuq, niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwew xieraq tas-sew mulej missier Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien irroddulek ħajr. Inta s-saħħa ta' wliedek u għat-tiġdid bis-safa ta' ruħhom għażiltilhom żmien fis-sena biex fih ifittxu jinħallu minn kull ġibda ħażina u
u jinqdew bil-ġid li jgħaddi hekk li iżjed jintrabtu ma' dak li jibqa' l dejjem. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġli kollha infaħruk u ntennulek bla qiegħda. Qaddis, qaddis, qaddis mulej Alla tal-eżerċiti. Fisem il-mulej Osanna fil-għoli ta' smewwiet. Qaddis tassew int mulej, inti lajn ta' kull dusija. Qaddes għalhekk nitolbu dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex miraj ħibati ħajl ħobs ratt il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħaj il-kalċi reġa' ratt il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu l-kol. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi, salvana jint u salvatur tad-dinja, bis-salib u l-qawmien tiegħek inti fdejtna. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqdu. Miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerra mad-dinja kollha. U qed taqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa l-jum, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddejja tiegħek Xavier, Charles u Juza Johnson li jogħġbok issejħilhom għal għandek minn din id-dinja. Għamel li kif huma bil-magħmudija mietu f'ibnek u bħal ibnek, hekk ukoll f'ibnek u bħal ibnek jilxu xtawa l-ħajja. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-kol nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza Omm Alla Marija, ma' San Ġusepp, ma' San Ġorġ Preka, ma' San Patrizju, ma' l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u rridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti f'ismewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrilna dnubietna bħalma nafru lil minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-Apostli tiegħek inħallilkom isliem, nagħtikom isliem tiegħi li tħarrix lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek.
Għatija islim u laqda li jinti trid fija. Inti tgħix fis-Sultan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-Mulej tkun dejjem magħkom. Għatu il-paċi lil xulxejn. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħennarina. ġisem u d-dem għad-destijek, eħlisni meħtijieti kollha u minn kull ħasen. Mandamenti tiegħek tħallini qatt ninferet minni. Danu l-ħaruf talla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħejjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi iżda jitkellma waħda u ruħi tkun infejqa. Il-ġisem ta' Kristu jħaresni għal-ħajja tiegħi. Insibu numru 8. O Ġesu tal-akbar ħnieħa, jisma tal-bi kun ħanin. Soba kbira b'qalbi minikitha, għal dnubieti wisħefni. Henna li, ja henna lina, o Ġesu, skur għad manżini, iżda nħobbok qalbi kollha, ħajti kollha jiena rrid. Twissietek kollha meħabba, baħar dija ta' kull ġid. Taħt riġlejjar fis pal-kiku, ma konċ tiegħi tissir. Henna li, ja henna liha, o Ġesu, skur għad manżini, iżda nħobbok qalbi kollha, ħajti kollha jiena rrid. Lilek għajn talena kollha, sita kollox jinwarrab. Biex jaħasra jissil fruħa, flok tjubitek jinġarrab. Henna liha, o Ġesu, skur għad manżini, iżda nħobbok qalbi kollha, ħajti kollha jiena rrid.
Ejnu bil-bifa ngħidu flimkien ir-ringrazzjament wara tqalbin għandkom il-kartej fil-bankijiet. Nrodulek ħajr mulej tal-li sejjaħtilna għad-del fejjieq tal-kelma tiegħek, għal sin tal-ħobs li jimla l-qalb u għal ċirka waħda fil-Knisja. Nixtiequ narfu u napprezzaw l-imħabba u d-batija tiegħek għalina. Nixtiequ mpattulek għall-uffiżi li kollna ngrati tfajna fuqek. Nitolbu li l-imħabba tiegħek lejna li deret qawwija fuq is-salib iġġeddet lil qalbna u l-ħajja tagħna u tikkonvertina bis-serjetà. Sawwa b'ħnientek fuq dil-miżerja. Għenna nerfgħu salibna kuljum u naħdmu biss għall-glorja tiegħek. Għenna narfuk fl-oħrajn u għamilna messaġġiera tal-ħniena u t-tieba tiegħek magħna. Ħadkun Marija ommok u omna l-għajnuna u l-għallima tagħna. Nitolbu. Fit-tieba tiegħek mulejna għadda fil-ruħ tagħna u ġeddidna bis-sagramenti tas-sema biex hekk ikollna l-għajnuna tiegħek fil-bżonnijiet tagħna tar-ruħu tal-ġisem issa u għalli ġej. Bi Kristu siedna. Ħanejdu dawk it-tlieta famarijiet li talbitna l-Madonna stess minn dan is-santwarju, nofruhom skont intenzjonijiet u l-bżonnijiet tagħna u nofruhom ukoll għal bżonnijiet tal-oħrajn. Xi ħadd forsi tixtieq titlob għaliha, forsi. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-murej miegħek, imbierek inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-murej miegħek, imbierek inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-murej miegħek, imbierek inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-Familja, ħarstek fuqna dejjem bżonn. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Insibu numru 12. O Madonna ta' dmur, qalb ħelwa ta' Marija, jitlob lil Ġesu għal-jiena, nitolbu